B'investiment ta' €1,5 miljun, żewġ djar abbandonati fil-qalba ta' Taslima ġew irrestawrati u nbidlu f'lukanda li żammet l-istil tradizzjonali Malti fosthom il-faċċata u l-galleriji. F'din il-lukanda jispikka l-element ta' storja u kultura Maltija, bil-kmamar kollha huma msemmija l-villaġġi u attrazzjonijiet turistiċi popolari Maltin u għawċin bħal Mosta, l-Imdina u ċ-Ċittadella. F'kull kamra mbagħad hemm pitturi u elementi li juru l-istorja ta' dik l-attrazzjoni jew post partikolari. Id-direttur tal-lukanda Christian Gravina għalilna li b'dawn l-elementi uniċi u bis-servizz personalizzat li se jkun offrut se jkun attirat turiżmu ta' kwalità. L-iskop tal-proprjetà hija natturaw il-business traveler u l-high net worth individuals kif ukoll id-digital nomads li primarjament huwa n-niċċa tagħna fejn aħna wkoll involuti fis-settur finanzjarju, ġifieri dik hija l-iskop tagħha. Apparti l-fatt li naraw li hawn nuqqas ta' dak is-servizz personalizzat li dawn it-tip ta' turisti jkunu qed jippretendu minn għandna. Din il-lukanda taħdem b'miżuri favur enerġija sostenibbli. Il-proprjetà qed tiġi operata b'5 heat pumps fejn ma jintużax dak il-kunċett tradizzjonali ta' geyser, imma il-heat pumps isaħħnu l-ilma tal-proprjetà kollha. U għalhekk inti wieħed ħajnaqqas il-ħela tal-ilma billi kif jiftaħ il-vit, bażikament ħajsib l-ilma sħun. Apparti ovvjament affarijiet effiċjenti bħal huma id-dwal li jintużaw, bħal huma l-appliances kollha li jintużaw li huma tal-ogħla l-iktar effiċjenza li tista' tagħmel. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija ta' Turiżmu Gavin Gulija saħa li fil-bażi tal-prodott hemm l-innovazzjoni u din hija dik li tagħti esperjenza unika lit-turist. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal li dan l-investiment huwa konferma tas-sinerġija li teżisti bejn il-Gvern u l-privat. Dan kollu jimlina b'kuraġġ għaliex qed naraw li l-messaġġ tal-Gvern li nersqu lejn iżjed kwalità għolja fit-turiżmu qiegħed jasal ukoll il-privat qiegħed jingħaqad mal-Gvern f'din il-missjoni tagħna sabiex bekk naraw illi s-settur turistiku ikun fost l-iktar reżiljenti u innovattiv anke għas-snin il ġejjin.